Cinderella kienet qiegħda tara tat-tieġ imma l-feri għamlitilha libsa. U l-karozzella kienet magħmula minn qara ħamra. Misjuqa mill-ġrieden. Min nara xejn. Id-Danusan, Ronald Briffa u bost oħrajn se jieħdu sem fil-kodba jieħdu l-ħajja. Show għal-familja kollha imtella apposta għal dan il-festival. Idħlu fuq www.mcc.com.mt għal biljetti. Biljetti jibdew minn €5.